Fettħu l-applikazzjonijiet għal pellegrinaġġ annwali djoċeżan għal Morda f'Lourdes, organizzat mill-Għaqda Maltija għat-Trasport tal-Morda f'Lourdes, UMTAL. Il-pellegrinaġġ se jitmexxa mill-Arċisqof Charles Scicluna u se jsir bejn l-14 u 19 ta' Lulju. Għal aktar tarif jew biex tapplika żur umtalmalta.org jew ċempel 7922 6606. L-għodwa tajba, nilqakom għal-quddisa tal-jum immexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. U miegħek ukoll. Ħuti ew narfu ħtijietna biex nitħiju tajjeb ħalli niċċelebraw din il-quddisa. Daw ta' kull min jemmen fik mulej ħniena. Mulej ħniena. Mistrieħ ta' min jittama fik Kristu ħniena. Kristu ħniena. Ferħ ta' min iħobbok mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina li jista' kollox jaħfrinna tnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Għatina u Alla li tista' kollox li naħsbu dejjem fis-sewwa u li bil-kliem u l-emin nagħmlu dak li joġob lilek. Bibnik Ġesu Kristu Sidna li Alla miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb ta' Bin Sirak. L-erf kollu ġej mill-mulej u qiegħed miegħu għal dejjem. Ramel il-baħar, tar ix-xita u jiem l-eternità, min jista' jgħoddhom? L-għoli tas-smewiet il-wissa tal-art, l-abbiss u l-erf, min jista' jiflihom? L-erf kien maħluq qabel kollox u l-arfien bil-għaqal kien minn dejjem. Għajn ta' erf ikelmet Alla fl-għoli tas-smewiet u triqatu huma l-kmandamenti ta' dejjem. Il-bidu tal-erf lil min ġie marraf u l-ġobijiet tiegħu min jafhom. Lil min intwerat talim l-erf u min fehem il-kotra ta' triqatu. Wieħed hu għaref u hu ta' biża' kbir meta joqgħod fuq it-tron tiegħu il-mulej. Il-mulej innifsu ħalaq l-erf, raħ u qisu u xerdu fuq dak kollu li jagħmel. L-erf qiegħed ma' kull bniedem skont id-don tiegħu u qasmu lil dawk li jħobbuh. Il-kelma tal-mulej. Nroddu ħajr lil Alla. Il-mulej is-saltan, il-kobor libes. Flimkien? Il-mulej is-saltan, il-kobor libes. Il-mulej is-saltan, il-kobor libes. Libes il-mulej u tħażżem bil-qawwa. Flimkien? Il-mulej is-saltan, il-kobor libes. Iżomm sħiħa d-dinja qatt ma titħarrek. Imwaqqaf it-tron tiegħek fis-sod minn dejjem ta' dejjem int. Flimkien? Il-mulej, is-saltan, il-kobor libes. Il-kmandamenti tiegħek ta' min joqgħod fuqhom. Dusija lil darek tixraq mulej,
sakemm itul iż-żmien. Flimkien il-mulej, is-saltan, il-kobor li bess. Is-Salvatur tagħna Kristu Ġesu ered il-mewt u dawwal il-ħajja permezz tal-Evanġelju. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. Glorja lilek mulej. Dak iż-żmien Ġesu, Pietru, Ġakobu u Ġwanni niżlu minn fuq il-muntanja u ġew ħdejn id-dixxipli l-oħra. Rawhom b'kottra kbira ta' nies madwarhom u xi kittieba jitlewmu magħhom. In-nies kif rawh il-kol staġbu ħafna u ġrew lejh biex isellmulu u staqsihom fuq ix qegħdin titlewmu magħhom. U qed mill-kotra qallu, Mallem, ġibtlek il-libni għax għandu spiritu mbikkem u kull fejn jaħkmu jsabtu mal-art u joħroġ ir-rawa minn ħalqu, jeżes snienu u jibbies. Qed id-dixxipli tiegħek biex ikeċċuh minnu u ma kellhomx ħila. Qalilhom Ġesu, jan nies bla fidi, kemm se ndum magħkom, kemm se ndum nissapportikom, ġibuli qudiemi. U resqulu quddiemu. L-ispirtu ma li lemaħ il-Ġesu beda jħabtu lawnu lem bir-rawqa f'ħalqu. Xi kemm ilu jagħti hekk staqsa Ġesu lill-missieru, qallu minn xkunitu u sikwiet ġieli tefgħu fin-nar u fl-ilma biex jeqirdu. Immint jekk tista' tagħmel xi ħaġa għejna u ħenna lina. Qallu Ġesu, jekk tista' kollox jista' jkun għal min jemmen. Missier it-tifel minnu fih beda jgħid u jgħidlu, jiena nemmen, għejni fil-fidi nieqsa tiegħi. Ġesu meta l-kotra tiżdied għeddet bl-aħrax l-ispirtu ħażin u qallu, ja spirtu mbikkem u trux, jien ordnalek oħroġ minnu u la terġax tidħol fih qatt iżjed. U fil-waqt li qabad jixer u jħabtu ħafna ħareġ minnu u t-tifel inxteħet għal-mejjet hekk li l-kotra tan-nies bdiet miet. Imma Ġesu qabdu minn idu u qajmu u waqaf fuq saħeħ. Meta mbagħad Ġesu reġa' daħal id-dar, id-dixxipli tiegħu staqsew ħrasu rashom għaliex ma rnexxinniex inkeċċuh. Qalilhom, spirtu bħal dak ma jista' jitkeċċa b'xejn ħlief bit-talb. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Jiena nemmen għejni fil-fidi nieqsa tiegħi. Din it-talba sabiħa li għamel dan ir-raġel f'dan ir-rakkont li għandna kif smajna tatina il-messaġġ l-iktar importanti għal din il-ġrajja tal-lum. Hawnhekk għandna il-Ġesu flimkien ma' Pietru, Ġakobu u Ġwanni li niżlu minn fuq il-muntanja fejn kien hemm id-dera ta' trasfigurazzjoni u jiltaqa' ma' kotra ta' nies hemmhekk isu kien hemm naqra nies jitlewmu bejniethom xi ħaġa tiġri. U tajjeb illi aħna nieqfu naqra u naraw ftit l-ewwel nett ħarsu lejn id-dixxipli ta' Ġesu f'din il-ġrajja. Imbagħad lejn dar-raġel illi għamel din it-talba lil Ġesu il għaliex kellu l-ibnu maħkum minn dan ispirtu ħażin u mbagħad inħarsu lejn Ġesu. L-ewwel nett dawn id-dixxipli. Id-dixxipli ta' Ġesu qed ngħid dawk li kienu mhux miegħu fuq il-muntanja m'isfel, dan ir-raġel ġie hemmhekk għandhom biex huma
ifejqu lil dan ibnu. U ma rnexxilhomx. Forsi naturalment ir-raġel ġie hemmhekk għaliex jgħidlek dawn għad-dixxipli ta' Ġesu kapaċi jagħmlu l-istess ħaġa. Ma jgħidlekx li d-dixxipli qalulu stenna sakemm jiġi Ġesu u naraw jgħid li ma rnexxilhomx. Hemm raġuni għax ma rnexxilhomx u raġuni hi kif jispjega Ġesu iktar tard illi dan jitkeċċa biss bit-talb, bl-għaqda sħiħa mal-Alla u bil-qawwa tal-Alla, mhux bil-qawwa tagħhom. Jekk huma jaħsbu, u dan messaġġ importanti dejjem għalina, illi l-affarijiet isiru bil-qawwa tagħna, jekk dawn id-dixxipli ħasbu li bil-qawwa tagħhom għax qegħdin ma' Ġesu se jirnexxielhom, hemmhekk ma jirnexxilhomx. Ma Ġesu jgħid bit-talb, jiġifieri bil-għaqda mal-Alla minn fejn tiġi l-qawwa. Il-qawwa tiġi minn Alla. Dan diġà huwa messaġġ importanti għal ħajja tagħna li aħna meta rridu nagħmlu l-ġitu anki nikkumbattu dak li hu ħażin, l-ispirtu ħażin, bil-qawwa tal-Alla u bl-għajnuna tiegħu, mhux bil-ħila tagħna. Ħarsu lejn dan ir-raġel li kellu ibnu li kien maħkum mill-ispirtu ħażin u kien debati ħafna. Ibnu u r-raġel miegħu missieru wkoll għaliex din kienet sitwazzjoni li toħloqlu ħafna inkwiet, ħafna dbatija lil dan ir-raġel. U meta jispjega l-Ġesu x'ġara u anki minn xi xibati ibnu jgħidlu imma inti jekk tista' tagħmel xi ħaġa ejna u ħenna lina. Jekk tista'. U Ġesu jaqbad ma' din jekk tista'. Isu dana bejn kellu tama li se jgħinu bejn le, bejn qal forsi kapaċi, forsi le, jekk tista'. Hija differenti minn ġraj oħra li naraw fl-Evanġelju skont San Mark fl-ewwel kapitlu. Meta wieħed lebrus imur fuq jgħidlu jekk trid tista' tfejjaqni, jekk trid. U Ġesu dik in-nhar il dan qallu irrid kun imnaddaf. Dan qallu jekk tista'. U Ġesu mal-ewwel semmilu dan, imbagħad ir-raġel jgħidlu jiena nemmen ejni fil-fidi nieqsa tiegħi. U hemm naraw kif dan ir-raġel kien sinċier. Imma fl-istess waqt kif Ġesu għenu biex jagħmel dan l-att ta' fidi hekk sabiħ, hekk importanti wkoll ejni fil-fidi nieqsa tiegħi. Huwa ta' għajnuna kbira għalina dan ir-raġel għaliex aħna kultant jiġrilna hekk. Kultant fit-talb tagħna lil mulej isna nersqu lejh jekk tista'. Mhux jekk inti trid jew jekk din hija tassew taġid għalija, isna maħniex konvinti li jista'. Ma t-talba li għamel ir-raġel da tkun it-talba dejjem tagħna, mulej jiena nemmen ejni fil-fidi nieqsa tiegħi. Ġesu naraw hawnhekk imbagħad kif jgħin mal-ewwel ikeċċi xitan minn dan il-tifel u mhux biss hemm anki il-mod kif deskritt fl-aħħar hekk din it-tenerezza sabiħa ta' Ġesu li għabdu min idu jerfgħu illa li Ġesu huwa dejjem preżenza ta' mħabba, ta' fejqan, ta' għajnuna, ta' ġid. Hekk narawh. U fejn jara
ftit fidi Ġesu jgħin biex tissaħħaħ. Ma jwarrabx il-bniedem għax jgħidha ma jemminx biżżejjed, imma jgħin bil-kelma tiegħu, bl-azzjoni tiegħu biex din il-fidi tissaħħaħ. Ejjew nitolbu l-Mulej illum, ispirati minn din il-ġraja sabiħa biex aħna ikonna dejjem din il-fiduċja fih li jagħtina dak li huwa ta' ġid għalina. U meta naħbtu noqsu kultant mill-fidi tagħna jew jiġuna ħafna ħsibijiet f'moħħna jew taħwit f'qalbna, nagħmlu din it-talba sabiħa ta' dan ir-raġel li tibqa' dejjem tajnuna lina u li jiena nemmen għejni fil-fidi nieqsa tiegħi. Jew issa nresqu it-talbit tagħna lil Alla, nagħmlu dan fiduċja li dejjem jagħtina dak li huwa ta' ġid għalina. Kumulej mal-Knisja tiegħek għejna biex tkompli ix-xandar l-Evanġelu tiegħek il-ġnus kollha nitolbu. Isma'na nitolbuk Mulej. Nitolbu għall-Papa Franġisku rikoverat fl-isptar u f'mumenti jkun ukoll f'qagħda kritika nitolbu Mulej biex tkompli tgħinu tagħtih dak kollu li jeħtieġ f'dan mument l-isptar, għandna nixtiequ li jkun b'saħħtu u li jkompli jaqdi l-missjoni tiegħu bħala raj tal-Knisja Universali nitolbu. Isma'na nitolbuk Mulej. Nitolbu għall-morda kollha fid-djar tagħhom fl-isptarijiet kemm Malta kif ukoll dawk li qegħdin għall-kura barra mill-Malta u dawk li jagħtuhom is-servizz u l-għajnuna li jeħtieġu nitolbu. Isma'na nitolbuk Mulej. Nitolbu għal-paċi fid-dinja, għal-paċi fil-pajjiżi fejn il-konflitti u l-ġlied u għal dawk kollha li huma vittmi tal-mibeda, tal-gwerer, tad-disprezz lejn il-ħajja u d-dinjità tal-bniedem nitolbu. Isma'na nitolbuk Mulej. Nitolbu għal-missjonarji Maltin f'tant pajjiżi fid-dinja, dawk illi għal tant snin servew f'pajjiżi u għamlu ħafna ġid, nitolbu biex ikompli jsir il-ġid minn dawk il-Maltin li qegħdin jaħdmu f'artijiet oħra. Nitolbu. Isma'na nitolbuk Mulej. Nitolbu biex dejjem nożlu l-ħajja f'kull waqt tagħha mill-ewwel mument ta' tnissil tagħha sa tmiem naturali tagħha nitolbu. Isma'na nitolbuk Mulej. Nitolbu għal dawk li għaddew għall-ħajja ta' dejjem speċjalment f'dawn l-aħħar jiem u li jilqagħhom fih danek u għad il-faraġ il-familjari tagħhom nitolbu. Isma'na nitolbuk Mulej. Mulej Alla tagħna l-qattal li qed tagħmlulek illum żommna dejjem f'imħabbtek bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob il-Alla l-missier li jista' kollox. Jilqa' l-Mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għall-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Aħna u niċċelebraw Mulej il-misteri tiegħek, nofrulek is-servizz tagħna kif inhu dmirna u fiċ-ċakun tagħna nitolbuk biex is-sagrifiċċju li sejri noffru għall-ġeħ tal-kobor tiegħek ikun jiswilna għas-salvazzjoni tagħna bi Kristu Sidna. Amen.
Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Nerfaw qlubna l-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Nizzu ħajli l-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missir qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr bi Kristus Idna. Faqda ta' mħabba niftakru fil-mewt tiegħu. Tfidi ħajja nistqarru l-qawmin tiegħu u b'tama sħiħa nistennew jiġi fil-glorja. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġi kollha nfaħruk u ntennulek bla għeda. Qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla ta' riżerċti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-għoli ta' smewiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fl-għoli ta' smewiet. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbu dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħ ibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam ta' lid-dixxipli tiegħu qal ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku ukoll wara li klaħħa il-kalċi reġa' rat il-ħajr ta' lid-dixxipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l-dejjem, id-demm li jxxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U mitċakun tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton, miegħi għaddej tiegħek minn għammu jisħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Inna lina l-koll nitolbuk, għati lina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġin Qazza u Malla Marija ma' San Giuseppe, mal-Apostoli l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għameli magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jiena talilek Alla missi li tista' kollox, flimkien ma' l-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu it-talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħala wlied tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk ta' fl-art. Ħobsa ta' kuljum għatina llum, għafrinna dubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, ma daħħalniex fit-tiġrib, iżeħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jissaltna il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Muli Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi.
la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u l-għaqda li jintrid fiha. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-Mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi li xulxin. ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf Talla danu li jneħħi dnubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna l-ikra tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda għajt kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu kollha li tista' kollox biex niksbu l-frott tas-salvazzjoni li taħħar ġevejna r-ran fil-misteri qaddisa li ċċelebrajna bi Kristus Idna. Amen. Il-Mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru nixu fil-paċi ta' Kristu. Nroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-qoddisa tal-lum. It-talba ta' Rożarju tistgħu issegwuha online fuq Knisja.mt u Newsbook Malta, jew inkella fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Ġesu jibda is-sinjali tiegħu f'kuntest ta' mħabba, festa ta' tieġ, fis-sinjal li jagħmel li jibdel siġġarar mimlija sa' xfar bilma li ħafna, jibdel dan l-ilma f'inbit jagħtina sinjal li l-imħabba tiegħu hija kapaċi titrasforma il-mumenti li żjed ikkumplikati u l-mumenti li żjed diffiċli tal-ħajja tagħna. F'dan is-sinjal naraw ukoll messaġġ sabiħ
u ta' gratitudni għal dak kollu li tagħmel il-hospice. Aħna qegħdin hawn illum għaliex għall-grazzja tal-Alla Hospice Malta aċċettat din il-binja li hija patrimonju tal-Knisja f'Malta u trasformata xi ħaġa straordinarjament sabiħa u utli. Il-kura paljattiva waqt li tipprova taffi kemm hu possibbli it-toqol tal-uġieħ hija fuq kollox sinjal konkret ta' qrubija ta' viċinanza u solidarjetà maħutna li qed ibatu. Jiena mbierek dan il-post biex ikun dan għadba l-ġenna fej kull min jersa hawnhekk jħossu stmat, maħbub u jħossu trattat dinjità kbira. Fl-isem tal-Missin, tal-Eben, tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tana smat tal-tana ħlesenna u għafmana glorja l-Missin li benu l-Ispiritu Santu. Kif kien bil-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, urina l-inti omna, għalik jismat tal-tana Ġesu li twilet minnek li tikun bnidem bħalna. U Ġesu tijaj jaffrilna d-nubitna, ħarisna minn nar tal-infern. Kull ġenna l-erweħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek. Nikkonsidraw l-ewwel misteru minn tal-fer, meta l-Anġlu Gabriel ħabbar l-Sitna Marija u qal kellha tkun omm Alla. Missirna li inti fis-semawiti tqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema jgħda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubitna bħalma naħfru l-minu ħati għalina u la daħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja l-Missir li benu l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, urina li inti omna, għalik jismat tal-tana Ġesu li twilet minnek li tikun bnidem bħalna. U Ġesu tiegħi jaffrilna d-nubitna, ħarisna minn nar tal-infern. Kull ġenna l-erweħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek. It-tieni misteru minn tal-fer, meta Sitna Marija marret iżur qariba tagħha Santa Eliżabetta. Missirna li inti fis-semawiti tqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema jgħda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, ħaffrilna dnubitna bħalma naħfru l-minu ħati għalina u la daħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen.
Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Glorja l-Missir li benu l-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marija Santisma, orina li inti jomna, għalik jisma talb tagħna Ġesu li twilet minnek rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħek frin ladnu bitna, ħarisna min-nar tal-infern. Kull ġenna l-irweħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn ta' ħniena tiegħek. It-tielet misteru minn tal-ferħ, meta Sidna Ġesu Kristu twilet fil-ar ta' Betlem. Missirna li inti fis-semawiti tqaddis ismek tiġi saltnatek ikku li trid int kif is-sema jgħidha fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum aħfrinna dnubitna bħalma naħfru l-minu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Glorja l-Missir li benu l-Spiritu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marija Santisma, orina li inti jomna, għalik jisma talb tagħna Ġesu li twilet minnek rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħek frin ladnu bitna, ħarisna min-nar tal-infern. Kull ġenna l-irweħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn ta' ħniena tiegħek. Ir-raba misteru minn tal-ferħ, meta Sitna Marija u San Giuseppe ppreżentaw lil Ġesu fit-Tempju. Missirna li inti fis-semawiti tqaddis ismek tiġi saltnatek ikku li trid int kif is-sema jgħidha fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum aħfrinna dnubitna bħalma naħfru l-minu ħati għalina u la daħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa birek il-frott tal-ġufti għaj Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa birek il-frott tal-ġufti għaj Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa birek il-frott tal-ġufti għaj Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa birek il-frott tal-ġufti għaj Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa birek il-frott tal-ġufti għaj Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa birek il-frott tal-ġufti għaj Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa birek il-frott tal-ġufti għaj Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa birek il-frott tal-ġufti għaj Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa birek il-frott tal-ġufti għaj Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missir li benu l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' l dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, orina li inti omna, għalik jisma talb tagħna, dak li twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaffrilna d-nubitna, ħarisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erweħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Il-ħames misteru minn tal-ferħ. Meta sitna Marija u San Ġusepp tilfu lil Ġesu u wara 3 ijiem sabuh fit-tempju jiddisputa mad-dutturi. Missirna li inti fis-smawi titqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema jgħidha fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubitna bħalma nafru lil min hu ħati għalina u la daħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa birek il-frott tal-ġufti għaj Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa birek il-frott tal-ġufti għaj Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa birek il-frott tal-ġufti għaj Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa birek il-frott tal-ġufti għaj Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa birek il-frott tal-ġufti għaj Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa birek il-frott tal-ġufti għaj Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa birek il-frott tal-ġufti għaj Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa birek il-frott tal-ġufti għaj Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa birek il-frott tal-ġufti għaj Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa birek il-frott tal-ġufti għaj Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja l-Missir li benu l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' l dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, orina li inti omna, għalik jisma talb tagħna, dak li twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, jaffrilna d-nubitna, ħarisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erweħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn ta' ħniena tiegħek. Slima lik Sultana, om tal-ħnina, ħajja ħlewwa u ta' matana. Slima lik li l-ekinajtu, għaliex aħna t-turufnati u li teva.
Lilek nitnielu, aħna li nibku norfqu f'dan għal-wiet ta' dmuħ. Ejja mela, avukata tagħna, daw għallejna dawk l-għajnejn tieku tal-ħnina. Urina wara dan it-torufnament lil Ġesu frott imbirek tal-ġruf tiegħek, o ħanina, o pija, o ħelwa Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa, missirna li inti fis-semawit jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikkulli trid int kif is-sema jgħda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna d-dubidna bħalma nafru l-minu ħati għalina, u la daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, bekent fost in-nisa, birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina mitimbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Glorja l-Missir li benu l-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem, u jibqa' għal dejjem ta' dejjem ammen. Għal-ħutna kollha tal-Purgatorju, għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. Jisruma fil-paċi. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qattal btana. Kristu il-qattal btana. Missier etern Alla. Ħenna lina. Ibn Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' ġbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħnina. Itlob għalina. Om tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om it-tama. Itlob għalina. Om li ziet safja. Itlob għalina. Om li ziet nadifa. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tisħoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għaqal. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera ta' qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tiba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka ta' rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib ta' sema. Itlob għalina. Kewba ta' filodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-midinbin. Itlob għalina. Faraġ tal-immigranti. Itlob għalina. Faraġ tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla minar l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rożarju Mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħarruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. Ħarruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħarruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenna għalina. Itlob għalina qaddisom Alla Biex ikun jisħoqilna dak li wedna Kristu. nitolbu. Għati lilna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk illi ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni aħna nkunu hekk meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Sa Mikiel Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida kun inti l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa inti l-aqwa fost il-tajja tas-sema. Itfa fil-qawwa ta' Alla, fil-qiegħ tal-infern u l-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra illi jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Slim għalik, ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lill-ibnu, fik Marija sabet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawem bħala raġel adult. Om Qaddes Giuseppi,
kun missiera lina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Atina il-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina, San Sebastian Martri, itlob għalina, San Turrokku, itlob għalina, San Paul Missirna, itlob għalina, San Publiu, itlob għalina, San George Preka, itlob għalina, Beato Nazio Falzon, itlob għalina, Beata Diodata Pisani, itlob għalina, intom qaddisin protetturi tagħna. itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħetilna l-fidwa tiegħek. Int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikkun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirka kbirhom Talla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u immakulata konċezzjoni tagħha, imbirek it-tlug glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uom, imbirek San Giuseppe Parus kastismu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.